Il-Fondazzjoni Richmond hija l-ewwel għaqda mhux governattiva li se tibbenefika mill-proġett tal-Awtorità tad-Djar ta' housing speċjalizzat għal persuni li jeħtieġu l-għajnuna. Permezz ta' dar f'Bormla, il-Fondazzjoni se toffri kenn lil ommijiet waħedhom li jbatu minn problemi ta' saħħa mentali, f'din id-dar huma se jkunu jistgħu jgħixu taħt l-istess saqaf ma' wliedhom filwaqt li jingħataw kura speċjalizzata. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Richmond, Stefania de Sant, qalet li b'dan il-proġett l-ommijiet mhux biss se jingħataw saqaf fuq rashom, iżda se jingħataw l-appoġġ u l-kura fil-komunità. Fejn ommijiet bi problemi ta' saħħa mentali ħajkunu jistgħu jirċievu s-servizzi li għandhom bżonn biex jerġgħu jiġu fuq saqajhom u jkunu jistgħu jgħixu ħajja indipendenti, però se jkunu qegħdin jagħmlu dan fil-waqt li wliedhom ukoll ikunu magħhom. Sissa dawn l-ommijiet kellhom jinfirdu minn ma' wliedhom biex huma jidħlu għall-kura u l-ulied jew imorru f'dar ta' tfal jew imorru jgħixu ma' xi familjari. U allura din hija opportunità biex inżommu l-familja flimkien filwaqt li l-om tkun qed tirċievi l-kura li hemm bżonn. Id-dar se tilqa' fiha 3 familji u kull familja mistennija ddum tgħix fiha 3 snin. Is-Sinjura de Sant spjegat kif il-ħsieb huwa li jinħoloq kunċett ġdid u innovattiv fid-dar fejn il-familji jgħixu f'ambjent modern iżda fuq kollox jilqa' l-bżonnijiet tagħhom. Għaliex inti għandek l-ewwel sena fejn issir taf lill-familja u l-bżonnijiet tagħha u tagħmel il-pjan ta' kif ħatejnhom. Fit-tieni sena isir il-balk tax-xogħol fejn il-familja tibda tikseb dawn il-ħiliet u issib kuntatti oħra illi anki jappoġġjawha u jekk hemm bżonn forsi ssib xogħol u tiżviluppa il-potenzjal tagħha. Fit-tielet sena nibdew naħdmu biex bil-mod il-mod isibu dar alternattiva fejn ikunu jistgħu jgħixu b'mod indipendenti fis-soċjetà. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid Mackay qal li l-Awtorità tad-Djar se tagħmel ix-xogħlijiet fid-dar. Huwa qal li hemm iktar għaqdiet mhux governattivi li se jibbenefikaw minn proġetti simili. Min-naħa tiegħu s-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes qal li bi proġett bħal dan il-Gvern se jgħin familji li għaddejjin minn sfidi soċjali differenti. Imma nipprovdu servizzi ġodda. Diversi proprjetajiet li kienu ilhom abbandonati għal 20 ta' snin, illum ser jingħataw il-ħajja mill-ġdid. Għaliex anke dan il-gvern mhux biss ta' budget qawwi sostanzjali biex ikun jista' jiġu restawrati dawn il-binjiet, imma nipprovdu housing speċjalizzati, ġifieri mhux biss qed nagħtuk appartament fejn tgħix, imma kinti għaddej minn diffikultà soċjali, minn issues ta' saħħa mentali bħal proġett bħal dan li tisir ma' Richmond Foundation, partikolarment qiegħed intiża l dawk l-ommijiet li għaddu minn daw il-tip ta' problemi flimkien ma' tfal tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.